حقلب حل ماضي ألفين تحرس لم فلوق تحرس lawn كم صرت differenti dan l-aħħar kif imdilt insejġ kont wetni dak il-klim sabiħ dejjem għal xulxin dejjem flimkien flimħabba maqudin li fek ma jkun ħadd kemm intom ħaj għax f'dejk inkun ferħan lax għaddija jien inħobbok wis fid-dinja lilek biss dejjem għal xulxin dejjem flimkien flimħabba maqudin ersaq viċin ħanistanan ek miegħi nerġa' nfakrek dak iż-żmien ta' ġmiel mitrasek fuq spallejja ħanħares ftit b'għajnejk wgħid li tridni nibqa' dejjem ħdejk dejjem għal xulxin dejjem flimkien flimħabba maqudin li fek ma kemm intom ħaj għax ħdejk inkun ferħan lax għaddija jien inħobbok wis fid-dinja lilek biss dejjem għal xulxin dejjem flimkien flimħabba maqudin dejjem għal xulxin dejjem flimkien flimħabba maqudin li fek ma jkun ħadd kemm intom